Nino Cremona, magħruf aħjar bħala Sur Nin, huwa Wiltawċi li ħadem qatih fl-oqsma kemm lingwistiċi kif ukoll letterarji, b'kontribut prattiku ħafna fl-għaqdiet tal-Malti u f'dipartimenti governattivi. Dr. Antonio Cremona, jew inkella Nino Cremona kif dejjem ma' fuq in-nies, kien kittieb li rabat ħajtu dejjem mar-riċerka, mat-tiftix, dejjem bil-kawża tal-Malti. U fil-fatt rabat ukoll ismu mal-kawża tal-Malti li l-Malti, il-sinna, dejjem jikseb il-post li jixraqlu mhux biss bħala għodda ta' komunikazzjoni soċjali u bħala mezz effikaċi fil-amministrazzjoni kemm ċivili kif ukoll ekklesjastika x'inhi, imma wkoll bħala għodda effikaċi ta' espressjoni letterarja. U fuq kollox bħala dik il-katina li taqadna fl-imkien biex toħorġilna l-identità kollettiva tagħna l-Maltin. Nino Cremona kien kittieb prolifiku. Forsi l-iktar sehem li ta' lil-Malta, l-ikbar rigal li ħalla lil pajjiżna kien fil-qasam lingwistiku. Minkejja li ma kellux dak l-isfond ta' taħriġ u ta' studju formali f'università, imma Nino kellu den u erf kbir. Fil-fatt kważi waħdu huwa fassal ir-regoli, fassal l-ortografija tal-Malti fuq alfabet li huwa prattiku, huwa etimoloġiku u fl-istess ħin huwa fonetiku, kien kważi daħal għal dax-xogħol kollu waħdu. U il-manwal li kienet ħarġet l-Għaqda tal-Malti fl-1924 kien kollu kważi t-tarbija tiegħu, faslu huwa waħdu. U hekk seta' jagħti għodda effikaċi biex il-kittieba kien ikollhom fuq ix jaħdmu u jolli l-livell tal-Malti, mhux biss fl-amministrazzjoni tal-Gżira, fl-edukazzjoni, fil-qrati, kullum kien, imma wkoll kif għadna bħala għodda letterarja li juri li l-Malti jista' jola għal livelli filosofiċi u jinżel fil-fond ukoll għal ċerti ħsibijiet profondi ta' skemm kienet tista' tola letteratura kontemporanja Ewropea. Barra li Nino kompla jespandi, speċjalment anki daħħal elementi ta' fi żmienu tal-avangwardja, speċjalment fejn kien jidħol l-element romanz tal-Malti, imma mbagħad kien hemm ukoll l-arti kreattiva f'Nino Cremona. L-ewwel qabel kollox Nino Cremona kien poeta. Ma nistax ngħidu li kien poeta primarju, imma l-poeżija tiegħu għandha wkoll id-distinzjoni tagħha. Hemm dak l-element riflessiv, l-element romantiku ta' atmosfera kibja fil-poeżija tiegħu, atmosfera ta' niket, atmosfera ta' solitudni, ta' melankonija, anki ta' ċerta misterjożità. Fil-poeżija tiegħu għamel aċċenn kbir fuq l-element semitiku, il-lessiku tiegħu fil-poeżija ixaqleb ħafna lejn is-semitiku, l-għażla tal-vokabularju fija dik il-ħruxija tal-kelma semitika li ħafna jarawha bħala riflessjoni kważi tal-ħidma tal-art tagħna. Għalhekk jgħidu li fil-poeżija ta' Nino Cremona hemm ukoll ħafna elementi riflessivi tal-ħajja Maltija. Imbagħad Nino Cremona kien drammaturgu. Fost id-drammi li kiteb l-iktar li jispikka huwa l-Fidwa tal-Bdiewa. Il-Fidwa tal-Bdiewa huwa meqjus bħala l-ewwel dram letterarju Malti. Huwa dram epiku pastorali, epiku għax jiġbed il-lema tiegħu mill-ġraja nazzjonali meta il-Maltin fl-era medjevali feudetarja qamu kontra l-ħakkiema tagħhom Don Consalvo Monroy u rafaw il-pis li weħidhom jifdu lil Malta għal ran ta' 30,000 fjorin. Huwa pastorali għax il-protagonisti ta' dram mhumiex ġejjin mill-klassi politika jew mill-klassi intellettwali ta' Malta, imma ġejjin min nies tal-art, mill-bdiewa u s-sajjieda li kienu huma li baqgħu nislu t-tradizzjoni tal-valuri u ta' dak ix-xejriet kollha li lilna jagħtuna l-identità kollettiva. Nino Cremona wkoll kien prosatur, imma kiteb xi novelli, kiteb daqsxejn ta' romanzett ktajjem maqtuwa, imma n-novelli tiegħu huma uħud minnhom oriġinali oħrajn huma adattamenti. Fin-novelli huwa aktar
konvenzjonali, hemm ċertu element moralista, kultant jispikkaw ukoll dawk il-waqtiet li huma qawwijin. Barra minn dan, Nino Cremona kien folkloristika, għamel riċerka kbira fil-folklor fuq elementi diversi tal-folklor tagħna, speċjalment fejn jidħol ir-riti tal-passaġġ, fejn jidħol it-terminoloġija marittima, l-opri tal-baħar u elementi oħrajn, u l-mertu tiegħu fil-folklor huwa li mhux biss għamel din ir-riċerka, imma li kien kapaċi jagħmel studju komparattiv u tella l-element romanz ukoll fil-folklor tagħna, din kienet attitudni xjentifika ħafna, l-istess attitudni bħalma kellu fil-lingwistika. Imbagħad hemm ukoll il-proża, barra l-proża narrattiva għandu s-saġġi, għamel ħafna studji ta' biografiji, forsi l-iktar biografija importanti kienet il-biografija ta' Vassalli li fdieħ mill-isem ħażin li l-istorja kienet rabtet miegħu. Nino Cremona forsi ma tajneħx dejjem il-mertu li jistħoqlu. Baqa nfakkar f'xi jismiet tat-toroq, għandna wkoll daqsxejn ta' monument nispera li issa jerġa' jitqiegħed floku. Biss jiena nixtieq li ssir iktar riċerka fuq Nino Cremona, speċjalment fil-kuntatti li kellu ma' studjużi ma' skolari barranin mill-Università ta' Oxford, minn Londra, dwar aspetti differenti tal-Malti. Hemmhekk għad baqa' ħafna lok fejn tista' ssir riċerka u fejn tista' turi kemm dan il-bniedem kellu attitudni progressiva ħafna minkejja li l-istudji xjentifiċi kienu għadhom fit-torbija tagħhom. Jitbaħrat kien ma' sħabu xejn bħal bleġġa, għadda jeħġeb it-triq karru beħsejjed kbar ta' magna twaħħax fil-waqt li t-tifel fl-aqwa telfa u ħeġġa ta' roba jiġri wara sieħbu qasam it-triq bajneħ magħruqa. Instemat tnewwa b'daqqa waħda l-għajta ħabbarija tal-għadu, riesa flajr u fidu minnu fieħ iċċaħlaq, nasu tajjar u rafaratu. Lemaħ l-nsitu ċkejken fil-modija tal-karru bħeddet minn mewtu li l-sħajjel taħt il-roti mitħu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.